Waqt il-bulletin mediku ta' tnejn is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci stqarret b'mod ċar li l-virus għadu magħna. Għal-mistoqsija jekk pajjiżna ħelixx mill-virus, il-Professur Gawci insistiet li l-virus għadu qed jinfirex fil-komunità. Dak jindika li għad hemm trasmissjoni fil-komunità tagħna. L-ebda pajjiż ma jista' jiddikjara bħal dan il-fażi kellu eliminazzjoni tal-COVID. Dan qalitu 24 siegħa wara li l-Prim Ministru stqar eżattament l-oppost. Fil-moment li aħna qtilna dik l-imxija. Fl-aħħar ftit jiem ġew irreġistrati 11 każ ġdid ta' COVID-19 li bħalma issa ilha xejra il-maġġoranza assoluta tagħhom ma ppreżentawx sintomi u nqabdu minn testijiet li sarulhom għal raġunijiet differenti. Fil-fatt mill-11 każ inqabdu bejn il-ġimgħa u l-ħadd li fosthom hemm żewġ ħaddiema tas-saħħa tlieta biss kellhom is-sintomi tipiċi tal-virus. Intant tippersisti wkoll ix-xejra li nhar ta' Ħadd jonqsu drastikament in-numru ta' persuni li jmorru biex jagħmlu test. Fil-fatt filwaqt li l-ġimgħa saru 1727 test, il-Ħadd saru 803. Inqas minn nofs ta' dawk li huma fin-norma għal dawn il-jiem. Dwar dan is-Superintendent tas-Saħħa qalet li l-pubbliku mhux iwieġeb għall-isforzi tal-awtoritajiet meta mitluba jagħmlu testijiet nhar ta' Ħadd. Nifhmu li mill-outreach tagħna, speċjalment dawk in-nies li m'għandhom l-ebda sintomi, ma tantx ikun hemm nies li jkunu jixtiequ jiġu jagħmlu t-test nhar ta' Ħadd għaliex għal ħafna minnhom tkun ġurnata tal-mistrieħ. Charmaine Gawci reġgħet ikkonfermat li l-R factor jew l-indiċi ta' kemm qed jiġi trasmess il-virus minn persuna l-oħra għadu ma niżilx taħt il-wieħed. Serġajna qegħdin induru madwar il-1. Fil-ħin tal-mistoqsijiet, Net News reġa' talab għal kopja tar-rapport ta' risk assessment li sar qabel ma tħabbru l-miżuri li ttafew fl-aħħar jiem. Madankollu sa issa l-Gvern għadu qed iżomm moħħbi dan ir-rapport. Dwar iċ-childcare, il-Professur Gawci qalet li dan huwa ambjent li minnu nnifsu joffri riski, iżda se jittieħdu miżuri ta' mitigazzjoni. Dawn għadhom qed jiġu diskussi. Il-Prim Ministru Robert Abela l-ħadd der kommess min-naħa tiegħu li jiftaħ mhux biss iċ-childcare centers iżda anke skola sajf.